Bejn is-Sibt u l-Ħadd qed tittella l-ewwel edizzjoni ta' Festa Ħaddiem Minit il-Public Works. Dan l-avveniment li qed isir fiż-żona tal-kunċerti f'Taqali għandu lan fost oħrajn li jiċċelebra snejja tal-ħaddiema fid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi li hu l-eqdem entità tal-Gvern. Wieħed jista' wkoll jara l-istorja tal-Public Works Tulistin permezz ta' spazju interattiv. F'din l-attività apparti x-xogħol tal-id eżebit mill-ħaddiema tal-Public Works qed isir xogħol fuq l-injam tqejt ta' madum is-sena tan-naġġara fost oħrajn. Rabbejt jieħda xogħol. Kultant issib ħafna xkil, fiha xtid taħdem wara ħadd ieħor. Qegħdin nagħmlu ħnejja, l-ewwel titħeżżes il-ħnejja, mbagħad nagħmlu l-almol, nħażuha fuq il-kantu, nibdew għax-xogħol. Ma' TVM News l-assistent direttur tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi Giovanna De Bono spjegat l-importanza ta' din l-attività. Ta' din l-attività hi biex tesponi il-ħidma u l-ħiliet varji li għandna fid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi bħal ħaddieda, mastrudaxxi, bennejja, bajjada biex tħajjar aktar nies jinvolvu ruhom f'xogħol ta' sena u fl-istess intaqgħet ukoll il-familji flimkien. Il-viżitaturi għandhom ikollhom opportunità biex jesperjenzaw dinja oħra taħt il-Funtana Tritoni permezz tal-virtual reality. Il-virtual reality experience tagħti esperjenza għandna 3 esperjenzi tidħol ġewwa l-pump room, tista' tidħol għandna lill-kuratur tagħna tal-Public Works li qed jagħti esperjenza virtwali bħala guided tour ta' Tritoni fejn jispjega anke taħt il-Funtana x'hemm, ftit jafu x'hemm illum il-ġurnata. U tajna l-esperjenza wkoll taħt il-Funtana ta' Tritoni mal-Tritoni minnhom infushom, taħt il-plattin biex niftehmu. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia qal illi avvenimenti bħal dawn iservu biex jiġi apprezzat ix-xogħol tal-id. Tal-istess fehma l-kap tal-Unit tal-Park Nazzjonali f'Taqali Jason Mikallef li fisser dan l-avveniment bħala festa għall-familja.